Il-Partit Nazzjonalista ressaq rikors quddiem il-Qorti Kostituzzjonali fejn appella mis-sentenza maħruġa mill-Primawla fil-każ kontra l-Kummissjoni Elettorali u l-funzjonijiet tagħha fi proċeduri taħt il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Ir-rikors isostni l-ewwel qorti għamlet applikazzjoni skorretta u perikoluża tal-Kostituzzjoni fejn jidħol id-dritt ta' smigħ xieraq. Il-kasu dwar il-Kummissjoni Elettorali li qed tagħmilha ta' investigatur, prosekutur u mħallef fl-istess kawża. Skont każi reċenti, l-Qorti Kostituzzjonali qalet li fejn ikun hemm każi li jinvolvu multi dawn jitqisu bħala penali u għalhekk f'każi fejn jinvolvu penali, il-proċess għandu jkun wieħed salvagwardjat mid-drittijiet kostituzzjonali ewlieni fosthom id-dritt ta' smigħ xieraq fi proċess quddiem qorti. Il-Kummissjoni Elettorali mhuwiex qorti isostni r-rikors. Il-Partit Nazzjonalista ma jaqbilx mal-interpretazzjoni tal-ewwel qorti li d-dritt ta' smigħ xieraq u garantit għaliex il-proċess tal-Kummissjoni Elettorali jista' jiġi appellat quddiem qorti tal-appell u jsostni li każ li jinvolvi penali għandu jinstema' minn qorti f'kull stadju. Ir-rikors ikompli li r-rimedju tal-appell mhux biżżejjed biex iħassar lill-legalità li tkun saret għaliex il-qorti fl-appell ma tismax ix-xhieda li jkunu xedu quddiem il-Kummissjoni Elettorali. L-appell jilmenta wkoll mill-fatt li l-Kummissjoni Elettorali iddelegat il-poteri u responsabiltajiet tagħha lil sottokumitat biex jiġbor il-provi. Din l-azzjoni mhuwiex awtorizzata la mill-liġi u lanqas mill-Kostituzzjoni. Barra minn hekk, ikompli l-Partit Nazzjonalista, il-proċeduri imbdew meta l-Kummissjoni Elettorali ħabbret li qed tinvestiga lill-Partit Nazzjonalista fuq ksur tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Iżda l-Partit Nazzjonalista għadu marċieva ebda taħrika, akkuża jew avviż formali li tindikalu li ma' hu reat li dwaru qed jiġi investigat. Ir-rikors kien iffirmat mill-avukat Jason Azzopardi.